Li taqta' aktar minn miljun euro mill-baġit tal-Università mhix soluzzjoni u l-cost cutting tal-Gvern għandu jiġi billi jitwaqfu ċertu nefqiet bl-addoċċ li qed isiru fil-Persons of Trust u f'Direct Orders. Dan huwa sentiment espress fl-editorjal ta' The Malta Independent li analizza dawk li għandhom ikunu il-prijoritajiet tal-baġit li jmiss. Bl-editur isemmi dak li qalet il-Ministru Mirjam Dalli din il-ġimgħa meta stqarret li l-Gvern se jibqa' jinvesti fin-nies. Ħankomplu ninvestu fin-nies u ser naraw li dak l-investiment li hemm bżonn isir ikompli isir. Għalkemm fir-realtà l-mossa li jinqata' l-baġit tal-Università uriet kompletament l-oppost ta' dan. L-editur ifakkar kif il-Maltin qed jaffaċċjaw piż kbir bl-għoli tal-ħajja. Il-Gvern għandu deficit enormi fil-waqt li għatem kwistjonijiet kbar pendenti bħas-sitwazzjoni tal-Air Malta. Dawn huma uħud mill-kwistjonijiet li għandhom jiġu indirizzati b'urġenza fil-baġit illi jmiss. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fl-aħħar ġimgħat diġà stqar li l-baġit għandu jiffoka fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies u insista li huwa biss permezz tal-ħolqien ta' opportunitajiet ġodda ta' xogħol u pagi aħjar illi nistgħu nibdew nindirizzaw bħala pajjiż l-isfidi marbuta mal-inflazzjoni.